Żagħżugħ ta' 17-il sena mill-Kosta tal-Lavorju u Sudanis ta' 34 sena weħlu 6 xhur ħabs wara ffalsifikaw passaporti. Fil-qorti ntqal kif il-ġimgħa l-irġiel ippruvaw isifru lejn Bologna billi użaw passaporti folot. L-imputati ammettew l-akkużi miġġuba kontrihom. Tlet Sudaniżi li għandhom bejn 21 sena u 26 sena u immigranti ieħor mill-Kosta Lavorju weħlu 6 xhur ħabs wara użaw passaporti mhux tagħhom. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Lara Butters qalet kif l-imputati ppruvaw isifru lejn l-ajruport f'Bologna billi ppruvaw jużaw passaporti mhux tagħhom. L-imputati wieġbu ħati għall-akkużi miġġuba kontrihom. Pakistani ta' 25 sena u Somalu ta' 17-il sena weħlu 6 xhur ħabs wara ffalsifikaw passaporti folot. Fil-qorti l-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Carl Roberts u Christian Abela intqal kif il-ħamis li għadda huma nqabdu passaporti folot. Iż-żewġ imputati wieġbu ħati għall-akkużi miġġuba kontrihom. Tlet Sudaniżi li għandhom bejn 25 sena u 30 sena ingħataw sentenza ta' 6 xhur ħabs, filwaqt li żagħżugħ Sudaniż ta' 17-il sena ġie liberat wara li jużaw passaporti mhux tagħhom. Fil-qorti ntqal kif il-ġimgħa l-ħabta 6:30 ta' filgħodu huma ġew wafqa mill-Pulizija fl-Ajruport Internazzjonali wara kellhom passaporti ma kinux tal-imputati. Is-Sudaniżi ammettew l-akkużi miġġuba kontrihom.